Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil irid li l-kontijiet tal-enerġija jorħsu bi 30%. Busuttil li qabel l-elezzjoni sejjaħ il-proposta tar-roħs fil-kontijiet bħala l-gimmick tal-millenju għal dan fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista f'intervista l-ħadd filgħodu. Il-gvern għandu inaqqas jerġa' wkoll il-kontijiet tad-dawl. Id-dikjarazzjoni ta' Busuttil ġabet reazzjoni immedjata tal-Partit Laburista li ma qatx lura milli jimmarka l-inkonsistenza tal-Kap Nazzjonalista. Il-Partit Laburista fakkar kif qabel l-elezzjoni Busuttil kien jgħid li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma ma setawx jorħsu u li kienet Alice in Wonderland. Fil-waqt li sal-ġimgħa l-oħra kien qed jgħid li dawn il-kontijiet raħsu bis-saħħa tiegħu. Il-Partit Laburista żied li l-Gvern se jkompli jaħdem skont il-pjan tal-enerġija li permezz tiegħu il-familji qed igawdu minn prezzijiet tal-elettriku, fuel u gass orħos minn żmien Amministrazzjoni Nazzjonalista. Intant fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista Busuttil tkellem ukoll dwar każi ta' serq mill-akwata ta' Taslima. F'ġimgħa fejn il-Pulizija kisret ċirku ta' kriminalità organizzata tant li tellet il-qorti 5 persuni mixlija b'aktar minn 20 serqa, Busuttil tkellem b'ton negattiv dwar dan ukoll. Problema mhix solvuta, le. U jekk issolvit parti minna il-mertu tagħha ridu biss għal partit tiegħu tant li qallimna alla kienu sindki nazzjonalisti. U kien allura grazzi għal pressjoni li għamlu dawn is-sindki illi wasalna. Fl-istess intervista Busuttil reġa' ftaħar b'dak li jagħmel il-Gvern Nazzjonalista mhux l-inqas dwar il-qasam tas-saħħa. X'aħna ħallejna servizz tas-saħħa pubblika tajjeb.